Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-iżvilupp huwa meħtieġ iżda l-problema tibda meta jsir bla rażan u mingħajr rispett lejn il-ġirien. F'diskussjoni politika fil-forma ta' mistoqsija u tweġiba f'tasannat, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Gvern illi biddel l-awtorità tal-ippjanar f'awtorità tal-permessi u jgħid li Gvern ġdid nazzjonalista jagħmel studju f'kull lokalità biex kun magħruf kemm jifilħu żvilupp. Qal li wara li l-Gvern ħalla lil kulħadd jagħmel li jrid, issa jrid il-kontroll li skontu qed joħloq biżijiet ġodda fuq in-nies. Dwar l-infrastruttura f'Għawdex Dr. Grech qal li t-toroq huma fi stat diżastruż u qiegħed li Gvern ġdid nazzjonalista fejn hemm bżonn jaqlaħħom mill-qiegħ. Hawnhekk tkellem dwar il-konnettività u qal li Nikolaus għandu jieqaf jopera minnu fih anke għaliex skontu l-poplu qed iħallas 13,000 euro kuljum biex jopera. Qal li l-Awċin jistħoqilhom flotta ġdida b'4 vapuri tal-passiġġieri u wieħed iddedikat biss għall-merkanzija. Spjega li konnettività ta' kwalità timxi id fit mal-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li t-turisti għattaw aktar minn lejl wieħed biss f'Għawdex. Fuq iż-żgħażagħ il-kap tal-Oppożizzjoni qal li Gvern ġdid nazzjonalista jkompli jgħin kumpaniji li joffru impjiegi speċjalizzati għalihom fosthom bil-ħolqien ta' fond speċjali li jagħtihom is-sostenn meħtieġ biex iwaqqfu l-intrapriżi tagħhom. Dr. Grech qal li l-Gvern daħaq bl-Awċin u m'għandhomx servizz tas-saħħa li jixraqilhom apparti li jiġu stabbiliti skedi ta' implementazzjoni ċari għal bini ta' sptar ġdid f'Għawdex. Dr. Grech qal li sakemm jinbena l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jassigura li l-Awċin jibdew aħjar f'Għawdex stess billi fost oħrajn itejjeb servizzi u t-tamir fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Qal li Gvern ġdid nazzjonalista se jkollu Ministru għal Għawdex u wieħed li jinħoloq Kunsill Reġjonali mmexxi mill-Awċin biex fost l-oħrajn ipoġġi l-interessi ta' Għawdex fil-fora kollha meħtieġa inkluż l-Unjoni Ewropea. Qal li d-deċiżjoni dwar Għawdex għandhom dejjem jirriflettu dak li verament jeħtieġu l-Awċin.